Il-ġimgħa 13 ta' Ġunju jimmarka d-data li fija se ssir l-ewwel Unjoni Ċivili Maltija, propju f'Għawdex. Fl-istess gżira, din l-Unjoni Ċivili hija frott l-unika applikazzjoni li saret f'Għawdex. Min-naħa l-oħra, f'Malta saru 5 applikazzjonijiet bl-ewwel Unjoni Ċivili mistennija ssir fil-21 ta' Ġunju. Dan kien irrappurtat fil-ġurnal lokali t-Torċa fil-jum tal-Ħadd, fejn intqal li dawn l-applikazzjonijiet bdew jiżdiedu iktar ma jgħaddi żmien, filwaqt l-isfida prinċipali għal dawn il-koppji kienet is-sala minħabba li dawn ikunu bbukjati minn snin qabel. Id-dritt tal-Unjoni Ċivili daħal fis-seħħ fl-14 ta' April wara li kien sar vot fil-Parlament Malti. Dakinhar il-Gvern ivvota favur waħda mill-iktar wedit importanti li kellu l-Partit Laburista qabel l-elezzjoni ġenerali tal-2013, filwaqt li l-Oppożizzjoni ma ħadiċ pożizzjoni u astjenit milli tivvota. Wara li kienet għaddit il-liġi, folla kbira kienet inġabret fi Pjazza San George tiċċelebra dan id-dritt. Il-Prim Ministru Joseph Muscat kien indirizza lil dawk miġbura fejn sostna li dan kien pass mill-passat għal futur, filwaqt li appella għal ħidma flimkien bilan li l-maġġoranza tal-Maltin jarfu iżjed dan id-dritt. Wara li dan id-dritt kien għadda mill-Parlament u daħal fis-seħħ fil-liġi Maltija, pajjiżna kien l-iktar pajjiż Ewropew li jagħmel avvanz fid-drittijiet ta' persuni LGBTI bi progress ta' 22%.